kienu publikati 38 standard nazjonali għas settur tal-anzjani. l standards varjaw minn kura, medikazzjoni, il-kwalifiċi tal-carers u management u faċilitajiet disponibli fos oħrajn fil fatt dawn l standards jeżiġu li l-istaf kollu responsabli mill kura ta' residenti għandu jkollu tahriċira kif mitlup mir regolatur Sabiex ikunu implementati mid-djar dawn l standers se jkunu fil-ofol ta' għafas leġizlatif. Dawni dettali nataw min segretario l-ansanita attiva Justin Caruana waqt it-nedija uffiċjali fid-dar tal-ansjani tal imtarfa Andek Għandek liġi laħat uħlu entita autonoma biex tkun t forza dawn l-standards permets ta' uffiċjali specializzati li ovvjament ukoll koll li operatur jenata tal-licenzja jkun ċertu kondizjoniet biex t l-licenzja u kondizjoniet uħrajn biex terġa' t Bisset li djar se jintraptu ma l-ewel biex ikunu konformi ma dawn il-linji u dawk id-djar prezenti għandhom 10 snin ċans biex jirregolarizzaw irwiħom. Mimu se konti segwu li s-senders jistajeħel penali gbar. Operaturi li ma jadur xux ma dan l-standards ser jifacċawu kol pieni amministrativi ta' natura oħra kifu kol ankar riskju li ma jieġiġ rinnovat l-licenzjer taħħom. Dawn l-standards kienu nfassawu la ta' konsultazzjoni ma l-anzjani u l union tal l-infermira u l-wiebel fost oħrajn.